li Dennis sal il-Francis Zammi dimek wara li Charlo Bonici. Aziz Prim Ministru, President tal-Kunsill, sabi Kunsilliera. It-tema ta' dan il-Kunsill hija tema importanti, importanti ħafna. Għaliex għax qed nitkellmu fuq it-tema ta' fiduċja fik, fiduċja f'uliedek. Il-fiduċja ħbib tiegħi hi il-pedament tal-ħsieb politiku kollu ta' dan il-partit. Għaliex huwa fiduċja fik li aħna sirna pajjiż indipendenti. Huwa fiduċja fik li sirna pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea. Huwa fiduċja fik li tħanna fiż-żona euro. Ħadd ieħor dell-affarijiet ikun kollha kontra tagħhom. Imbagħad snin wara jibda jgħid li hu favur, xi kultant nibdew nindunaw li jiġuhom id-dubju wkoll. Għaliex, għal tal-partnership for peace dinu, għallu kemmu ma kontra, s-sakum ma favur, s-sati ġibu ruħom b-mod li għajt fawna dubji kbar. Għaxanna fiduċja fik inħol 20,000 post ta' xogħol fl-axħar 4 snin. Kellek 20,000 studenti gradwaw mill-Lenkast mill-Università. Kellek 130 fabrika ġdida. Kellek ukoll in-nefqa ta' 6,000 euro fuq kull tifel u tifla fl-iskejjel tagħna. Investiment ta' 1,000,000 euro kuljum fis-saħħa. Il-bieraħ ħbib tiegħi il-Prim Ministru qiegħed l-ewwel ġebla tal-kampus ġdid tal-Lemkast. Proġett ta' 120 miljun euro. Permettu li naqsam narġa' magħkom il-kliem imnaqqax fuq din l-ewwel ġebla. Fiduċja fiż-żgħażagħ u l-ħaddiema qed insawru l-preżent u l-ġejjieni ta' pajjiżna. Issa permettu li ngħidilkom ukoll din l-aħbar importanti żgur għall-futur ta' pajjiżna kif ingħatat il-bieraħ minn One News. Qalulna meta tiegħu din l-aħbar li dan sar għax qegħdin lejlet elezzjoni ġenerali. Jina l-ewwel għad mela dawn għadhom jemnu għax hekk kienu qalu nnaf titilu li l-elezzjoni ġenerali hija bħala għada 15 mhux hekk qalu titilu li fid-9 ta' Ġunju se mmorru nivvutaw fl-elezzjoni ġenerali għaliex il-bieraħ raġgħu qalulna lejlet elezzjoni. Ma daw għandhom il-mod kif jagħtu l-aħbarijiet u jina li nirrispetta għall-professjoni ġurnalistika ma nistax ma naqsamx magħkom kif anke mxew miegħi fil-ġranet li għaddew. Għax l-ewwel għamlu ġurnata sħiħa irridu jibnu storja li ma teżistix fl-imma Lukanda kont ma min iltqajt u mbagħad jekk ma ltqajtx kont xemm fl-istess ħin li kien hemm ħadd ieħor u mbagħad naħseb indunaw li għamlu żball imma ra taħseb li l-żball qatt irtirawh. Mbagħad komplew jaraw flima ħin nidħol jew ma nidħolx l-imdina u x'kien joħroġ ħadd ieħor. U naturalment komplew għaddejjin. Sakemm kif nafu daw ishom skoprew l-Amerika u ġew jieħdu ritratt tiegħi nieħu bidej l-ambaxxatur kak hija Karwana bdej Kastilja. U kellhom skup dawn. Skup fenomenali, lili. Lili ħolqu li problema kbira naturalment, għaliex issa kull min irid jidher fil-One News u jkollu l-ewwel item, qed iċempil li ħajli iltaqa' daqsxejn magħna wkoll. Jiena dik in-nar li tgħodi l-aħbar, naturalment kont qed insegwi ħafna aħbarijiet u tmur u tqalleb stazzjonijiet tat-televiżjoni barranin. U min tara rapporti diretti mill-Greċja u x'inhi s-sitwazzjoni hemmhekk, stazzjonijiet oħra li jagħtu l-attenzjoni tagħhom u jiffukaw fuq Spanja, tara s-sitwazzjoni ġewwa l-Ingilterra, tara diffikultajiet li jkunu qamu f'pajjiżi anki bħal l-Italja u ddur l-istazzjonijiet kollha. U jiena taqleb fuq One News.
Us najt, ħanara se jajdu fuq Malta. Uniskopri l-ikbar problema, jgħamma minn il-ITN. L-ewel news item, nirringrazzjom minn qalbi, għalix l-ikbar kumpliment da, l-ikbar ċertifikat li Malta se jirritajjeb. Prim Ministru, jekk fuq dawn li kellhom filmati ta' studenti jipprotestaw, la ta' nies li qed ifittxu x-xogħol, la ta' nies bil-pensjoni mnaqsa, la ta' l-miżuri ta' awsterità, ma kellhom xejn minn dak kollu. Jiena jekk iridu ngħidilhom fil-ġranet li ġejjin fejn se nkun bil-ħinijiet ma min niltaqgħu. Ngħidilhom il-lejla waraw ikun is-swieqi, ngħidilhom m'għandix problema. U meta żgħaj saqsuni, ngħidilhom il-verità imma tad-daħq. Tad-daħq veru. Ħlief li wieħed irid jifhem ukoll l-iskop. Għaliex l-iskop naturalment jafu nokkupa l-kariga ta' President tal-Kumitat għall-affarijiet barranin u Ewropej li qed niddiskutu u narblu mozzjoni preżentata minnhom. U dawn min għalihom. Li billi jqogħdu jiġru warajja u jaraw fejn inkun jien, se jintimidawni fix-xogħol li nwettaq f'dik il-kariga. Imma ħbib tiegħi. Ħbib tiegħi se ngħidilhom tal-One News u tal-Partit Laborista. Min ikun intaġen u ġi maġun fi żminijiet ta' snin iebsa meta soffrejna swat, meta soffrejna l-intimidazzjoni, meta soffrejna l-attakki, meta ma stajniex induru gazzetta f'idejna, meta kienet forsi veru għad kriminali ma min tiltaqa u ma min taqax. U jekk jien ħbib tiegħi għaddejt dawk is-snin jaħsbu li se jintimidawni issa, jina ngħid, la jintimidaw lili, la jintimidaw il-ħadd minna u jistgħu jagħmlu mozzjonijiet u mozzjonijiet ta' ton ta' vindikazzjoni u jistgħu jagħmlu attakki u jistgħu jiġru warajna għaliex min dan il-partit iqisu bħala l-partit li tassew ta' lil-pajjiżna il-futur tiegħu dak meta jkollu sitwazzjonijiet bħal dawn u dal-appelli nagħmel ilkom il-koll. L-aġir tal-oppożizzjoni għandu jservi għalina l-koll bħala wake-up call kbira biex aħna l-koll naħdmu ferm u ferm aktar minn qatt qabel. U mhux nagħmlu dan bħala nazzjonalisti, imma nagħmlu dan bħala Maltin. Bħala Maltin li rridu pajjiż li jkompli miex il-quddiem. Bħala Maltin li rridu aktar tkattir ta' xogħol. Bħala Maltin li rridu min ikun fil-gvern ikun qiegħed hemm biex jfittex l-opportunitajiet għalina l-koll. Ħadd ieħor mhux opportunitajiet ifittex. Ħadd ieħor jibbaża l-politika tiegħu fuq dak li hu negattiv. Fuq il-mibeda. Fuq il-gideb. Fuq li inti tagħmel attakki anki diretti fuq persuna jew fuq oħra. Fuq l-egoizmu sfrenat, fuq l-opportunizmu. Bib tiegħi u dal ħsieb li nagħlaq bih, aħna mhux dik il-politika li tixraq il-Malta. Aħna mhux il-politika ta' min jattakka l-min, ta' min jaqbad ma' min, aħna l-politika li inti tħares lej poplu sħiħ. U tagħti lil dak il-poplu kollu l-opportunitajiet u dak kollu li jixraqlu. Jiena nagħlaq dan iħsieb wieħed. Attenti minn ħaġa waħda. Għaliex ħadd ieħor aktar ma jimmaġina lilu nnifsu fil-gvern, il-kważi Prim Ministru, il-kważi Ministri, iktar, u hawn nirringrazzjawhom, iktar mingħajr il-kważi jagħmlu żbalji, iktar jaqgħu f'arroganza u iktar jattakkaw. Taf x'jagħmlu inqas biss? Jgħidu l-nas jgħamlu huma. Bib tiegħi pajjiżna jixraqlu aħjar, pajjiżna bil-ħidma tagħna l-koll jixraqlu mill-ġdid it-tmexxija ta' Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex jaħdem favur il-poplu Malti u Għawċi kollu kemmu mingħajr distinzjoni. Grazzi l-koll. Grazzi Francis.